Il-Kamra tad-Deputati qed tiddiskuti l-abbozz ta' liġi dwar il-monitoraġġ elettroniku li bih individwi ikunu mħarsa mill-uffiċjali b'mod elettroniku minflok jinżammu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Intervistat fuq Ras Imbras, l-avukat Matthew Xwiereb semma kif bosta drabi il-klijenti stess jagħmlu din it-talba. Ir-realtà tanġibli ta' avukatu l-klijent tiegħu għalli għandu x'jaqsam hawnhekk hija illi jiena stess intqajt ma' klijenti arrestati jew kellha detenuti li l-istess klijenti preżunti innoċenti f'dak il-punt partikolari u delikat fil-proċedura kriminali xtaqu illi jissuġġettaw ruhom għal electronic tagging jekk mhux għal miżur ta' kontroll oħrajn. Imma naturalment inti tagħmel is-sottomissjoni tiegħek tittejt il-qorti biex xewqa ta' dak li jkun xini turi l-volontà tiegħek, però naturalment la sallu m'hemmx qafas leġislattiv. Dana wassal naturalment li l-qorti ma tistax tilqa' xi ħaġa li l-liġi ma tgħix bħala poter jew għadda. Għaldaqstant fisser dan l-abbozz ta' liġi bħala l-ewwel pass fid-direzzjoni tajba, iżda ċara li b'dak propost dan il-benefiċċju mhux serjot għal kull min jitressa l-qorti. Naturalment, dan ħajkun qed japplika jew inqas qed jiġi propost li japplika għal numru ta' każijiet, mhux għal każijiet kollha. Għal numru ta' każijiet illi il-punishment moti, il-pina moti ma teċċedix is-sena priġunerija u għal każijiet illi il-pina massima li ġor miegħu ir-reat, l-oġġett penalizzat, l-oġġett ħażin, l-oġġett kriminalizzat, il-pena ma tistax teċċedi is-sentejn. Din ir-riforma seħħet wara konsultazzjoni pubblika permezz ta' white paper segwita minn liġi fil-Parlament li inkludit rakkomandazzjonijiet minn dan il-proċess. Is-sistema mistennija tkun implementata wara li sar proċess ta' tendering biex jinxtara l-apparat neċessarju.